Fit-Testament l-Antik il-profeta Amos qal il-poplu tal-Alla hekk: tħejja biex tiltaqa' mal-Alla tiegħek o Iżrael. U fl-Esodu, f'ktib tal-Esodu l-Murjalli jgħid il-Mosè biex qabel mal-poplu jiltaqa' miegħu fuq il-Muntanja Sinaj kellu jagħmel żewġ affarijiet. Kellhom jitqazzu u jaħslu ħwejjiġhom. Xi kliem adatt ukoll għall-poplu tal-Alla tal-Patti Ġdid, għall-Knisja, għalina. Mod speċjali kull darba li nġabru hawnhekk biex nagħtu qima lill-Alla kull nhar ta' Ħadd. Tħejja biex tiltaqa' mal-Alla tiegħek. Hekk nista' nikbuna kultant ngħid ma' dak il-bieb ta' barra biex qabel ma nidħlu niftakruha. Għaliex ma nkunx qed nesaġera jew nimmaġina hekk ngħidilkom illi kull nhar ta' Ħadd meta niġu hawn biex nagħtu qima lill-Alla, kull meta ninġabru madwar din il-mejda, ta' bilħaq qed nintaqgħu ma' Alla. Tħejja mela biex tiltaqa' mal-Alla tiegħek. Ħatiltaqa' mal-Alla. Ma ħadd tinqas ma' Alla. Il-ħallieq u s-sostenitur tal-univers, il-qaddis, l-omnipotenti, s-safi, u nistgħu nagħmlu lista sħiħa tal-attributi tiegħu. Ma' Alla ħatiltaqa'. Ħatiltaqa' mal-Alla tiegħek. Tiegħek mhux fis-sens li hu jappartjeni għalik, anzi pjuttost int suppost tappartjeni għalih, però tiegħek fis-sens li Alla huwa Alla personali. Alla jiddilja miegħek b'mod individwali. Meta jitkellem, Alla jindirizza lilek. Meta jgħallem lilek. Meta jikkoreġi lilek. Meta jikkonsla lilek. Irid ibirek lilek u jitrasforma l-ħajja tiegħek. Tħejja biex tiltaqa' mal-Alla tiegħek huwa possibbli, anzi faċli ħafna, li tiġi hawn u tkun biss spettatur passiv u ma tiltaqax mal-Alla tiegħek. Jista' jkun ukoll li inti tkun parteċipant attiv u xorta waħda ma tiltaqax mal-Alla tiegħek. Mela tħejja ipprepara biex tiltaqa' mal-Alla tiegħek u kif tagħmlu dan billi titqaddes u taħsel ħwejġek. Jiġifieri billi terġa' tikkonsagra lek innifsek. Tiċċekkja u x'qed tagħmel xi kompromessi ma' xi dnub fl-ħajja tiegħek jekk qalbek għadix sħiħa u mogħtija lil Ġesu jew nkella maqsuma mogħtija xi ħadd jew xi ħadd ieħor. Ukoll aħsel ħwejġek. Jiġifieri erġa' nħasel, indem, inħasel fid-demm ta' Ġesu mxerred kif niftakru hawnhekk fuq il-Kalvarju. Għandek bżonn biex tipprepara lek innifsek terġa' tinħasel mid-dnubiet forsi ta' dil-ġimgħa li għaddejt minnhom. Dan il-kliem ma jgħodx biss għall-Kristjan, però jgħod ħafna wkoll għall-midneb mhux ikkonvertit. Tħejja biex tiltaqa' mal-Alla tiegħek. Jekk inti midneb biex ikkonvertit, tajjeb tkun taf li trid jew ma tridx, temmen jew ma temminx, xi darba meta ma tafx, għad trid tiltaqa' mal-Alla tiegħek. Mal-Alla veru li huwa Alla ħanin, Alla twajjeb, lest li jilqa' għandu kull midneb li jdur lejh, però wkoll huwa Alla li huwa Alla ġust, Alla mħallef li huwa l-Imħallef Suprem, huwa rett li ċertament mhux se jgħal għajnejh għad-dnub mhux maħfur tiegħek. Jekk inti midneb għad taqaf quddiem Alla biex hu jġudikak. U jew għad jikkundannak u jagħtik il-pina mistħoqqa li għall-infern maqtuħ minnu għall-eternità. Inkella tippremjak u jagħtik ir-rikumpensa xierqa, jiġifieri jagħtik ġenna imbirka fil-preżenza tiegħu. Tħejja mela biex tiltaqa' mal-Alla tiegħek. U dan tagħmlu kif? Billi titqaddes u taħsel ħwejġek. Jew biex nużaw termini tal-Patt il-ġdid iktar adattati għall-midneb huma billi temmen, tindem u temmen fil-mulej Ġesu. Indem minn nubietek, warrab nubietek kollha mhux minn xi wħud minnhom u wkoll emmen fil-mulej Ġesu ħalli d-demm ta' Kristu imxerred għalik inatfek. Emmen fih warrab kull ħaġa u persuna oħra li sissa inti afdajt fih u qed tafda fih, ersaq lejn Ġesu, itlob lilu, għanna lilu u lilu biss. Alla jistiednek
bħala midneb u jagħtik l-opportunità biex titqaddes u taħsel ħwejġek illum qabel tintaqa' miegħu. Jekk tirrifjuta, il-laqgħa inevitabbli tiegħek miegħu tkun l-iktar waħda terribbli li qatt tista' timmaġina. Dakinhar qed tisma' l-iktar kliem tal-biża' li qatt smajt f'omrok. Itlaq minn qudiemi hemm misħud fin-nar ippreparat għax-xitan u l-anġli tiegħu. Jekk minn banda l-oħra tilqa' l-istedina talla biex titqaddes u taħsel ħwejġek, allura tara kif meta tintaqa' miegħu dan l-inkontru jkun l-isbaħ laqa li qatt kellek. U dakinhar int tisma' l-isbaħ kelmiet li qatt smajt f'omrok. Ejja int l-imbierek minn missieri qiegħed is-saltna ppreparat għalik mill-ħolqien tad-dinja. Għalhekk tħejja biex tiltaqa' mal-Alla tiegħek, tqaddes u waħsel ħwejġek. Indem emmen fil-mulej Ġesu u minflok kundannat tkun salvat.